Il-presepju li naraw f'dan iż-żmien tas-sena biex ifakkar it-twelej ta' Ġesu bambin f'Betlem beda bħallum 800 sena ilu fir-raħal Taljan ta' Grexju. L-istorja tajt li San Franġis ta' Sisi żar l-art imqazza waqt pellegrinaġġ fis-sena 1219 u 1220. U maħsub li f'dan iż-żmien San Franġisk ma rjex fi Greċju minn Assisi wara talba li saret mill-awtoritajiet ta' dan ir-raħal hawnhekk San Franġisk bena santwarju f'post ta' meditazzjoni u fidi. Wara ż-żjara tiegħu fl-art imqazza kien iddeċida li bqa' jfakkar ix-xena tan-nattività. Kien fl-24 ta' Diċembru tal-1223 meta u organizza qudiesa ta' nofs il-lejl fejn inkluda din ix-xena tan-nattività. Bnies mill-villaġġ libsu tal-Madonna u San Giuseppe waqt li kien hemm pupu ta' ħjata li rrappreżenta lil Ġesu bambin. Magħhom San Franġisk ġab ukoll baqra u moża biex beksar l-ewwel prasepju. Lan ta' San Franġisk kien li jeduka u jispira lin-nies tar-raħal dwar iċ-ċelebrazzjoni tal-miliet mhux bħala ġrajja storika, iżda bħala xi ħaġa li jemmnu fiha. Dak li beda fl-Italja beda jinfirex madwar l-Ewropa. Imbagħad ma' żmien żdiedu aktar figuri tal-prasepju fosthom ir-rajja u anke l-Anġlu li ta' il-bxara tajba. Fost il-postijiet li fihom inxterdet din it-tradizzjoni kien pajjiżna, il-maġġor parti tal-prasepi f'dan il-perjodu kien fil-Knejjes u fil-Kunventi, minħabba li qassisin kienu jmorru lejn l-Italja u ġarraw magħhom din it-tradizzjoni hawn ukoll. L-ewwel prasepju magħruf pajjiżna kien fl-1617 u kienu il-patrijiet Dominikani fir-Rabat. Il-ħeġġa fost il-Maltin li l-presepju bdiet aktar tis-soda fis-seklu 19, l-aktar fost il-familji nobli u sinjuri u li kellhom konnessjoni mill-qrib mal-kultura Taljana b'dawn kienu jixtru jew jakkwistaw presepju napletani u stqallin ta' kwalità artistika għolja. Fost dawk li kellu prasepju fid-dar tiegħu kien hemm l-ewwel qaddis Malti San Giorgio Preka u kien waqqaf is-soċjetà tal-mużew fil-bidu tas-seklu 20 u permezz tagħha Dun George rid li jsir aktar enfasi li t-twelid ta' Ġesu bambin. Rid ukoll il-membri tal-mużew jqasmu grotta prasepju jew xi bambin li tfal li jattendu xi ħaġa li għadha ssir sal-lum il-ġurnata fl-istess soċjetà. Lejlet il-miliet tal-1921 San Giorgio Preka għamel l-ewwel purċissjoni tal-bambin li ħarġet mis-santwarju tas-Samra fil-Ħamrun. Din ukoll issir tradizzjoni annwali ġeneralment fl-24 ta' Diċembru fejn ix-xbija tal-bambin iddur mat-toroq ta' diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż.